u wara li id-dinja waqfet ħesrem, kawża ta' virus daqstikka li ma taraħx bajnejk. X'tallimna? Tallimna li nistgħu nieqfu mill-ġri sfrenat u ingawdu il-ħin u l-eżiż ta' madwarna. Tallimna ngħixu f'dar waħda u li nistgħu ngħaddu l-ħin impaxbċu ma' xulxin u nilagħbu flimkien. Bdejna nċemplu lin-nanniet li jgħixu weħedhom u lill-qraba imbeda. Tallimna narfu id-differenza bejn bżonn u kapriċċ, xewqa u reba. Intbaħna li id-djufijiet u l-limitazzjonijiet tagħna huma barka. Tallimna li kollox irid żmienu u li l-bniedem laqat kien u lanqas qatt ikun jista' kollox u jikmanda kollox. Skoprejna lil dawk li qed jaħdmu għal-ġittana, mit-tobba sal-infermiera, minn dawk li jiġbru żibel sal-pustiera, furnara, sewwieqa tal-karozza tal-linja, sa dawk li nkunu tellajna aħna stess fil-gvern. Tallimna nistennew fil-kju u nużaw il-ħin biex nitkellmu ma' dawk ta' madwarna li jkunu qed jistennew bħalna. Indunajna li il-ħin la tista' tixtrih u anqas biegħu bil-flus imma hu rigal li ingħatanna b'xejn. Tallimna li l-gruppi li ffurmajna fuq il-mezzi soċjali ma jieħdux post il-kuntatt veru uman u il-bżonn li niltaqgħu wiċċ imwiċċ fi klied diskursati, laqat, sapport u għajnuna lil xulxin fil-bżonnijiet tal-ħajja ta' kuljum. Skoprejna kemm konna żbaljati meta sirna skjavi tal-flus u ta' sistema finanzjarja immexxija minn klikek ta' poter li erdu kemm lin-nies kif ukoll l-ambjent tal-povera pjaneta. Tallimna li post il-bniedem u fiċ-ċentru. Skoprejna minn dan il-virus li kulħadd hu l-istess, sinjur, fqir, abjad jew iswed, imlaħħaq jew baxx, nisrani, musulman jew ateju, kbir jew żgħir, raġel u mara, u li l-koll ħaġa waħda, bnedmin. Tallimna nibku lill-eżiż tagħna u li f'dan in-niket hemm rabta li teleb kull distanza u żmien. Rabta li taħodna lilien mill-mewt. Rabta li insejħula Alla. Skoprejna li il-ħajja hija vjaġġ, bitluħ u l-inżul, bil-passjoni u l-qawmien, bin-niket u l-ferħ, bil-firda u bl-għaqda, bil-mewt u bil-ħajja. U li il-ħajja hemm bżonn nożżuha billi ngħixuha. Imma tajt veru tallimna.